San Vinċenz de Paul issa għandu sala psikoġerjatrika l-ewwel tax-xorta tagħha f'dawn il-Gżejjer. Hawnhekk anzjani b'kundizzjonijiet mediċi u mentali komplessi se jirċievu kura minn tim multidixxiplinarju ta' professjonisti fosthom psikjatri speċjalizzati, ġerjatriċi u infermiera dedikati. Fl-inawgurazzjoni, il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bela spjega li l-proġett jifforma parti minn trasformazzjoni usa fis-servizzi offruti f'San Vinċenz de Paul, bilan li tingħata kura aktar integra u ffukata fuq id-dinjità u l-benesseri tal-persuna. Għalli l-Gvern qed ikompli jsaħħaħ l-isforzi tiegħu fil-qasam tas-saħħa mentali fil-komunità, inkluż permezz ta' ċentri ġodda u inizjattivi li jippromovu aktar għarfien u jnaqsu l-istigma. F'din il-faċilità issa għandna sala psikoġerjatrika li tieħu ħsieb 24 persuna li għandhom bżonnijiet mediċi ġerjatriċi kif ukoll psikjatriċi. Hawnhekk qed inkomplu nintegraw is-saħħa fiżika ma' dik mentali. Is-Segretarju Parlamentari Malcolm Gallia għal din is-sala hija biss tarġa oħra minn sensiela ta' proġetti mwettqa tul l-aħħar snin sabiex San Vinċenz de Paul ikompli jagħti servizz ta' kura u attenzjoni dejjem aktar holistika. Intqal li din l-inizjattiva twieġeb għal domanda dejjem tikber għal kura aktar sofistikata u koordinata, hekk kif il-bżonnijiet tal-popolazzjoni anzjana qed isiru aktar varjati. Is-sala se toffri livell ogħla ta' assistenza fis-saħħa mentali f'ambjent ġerjatriku li jqis il-persuna b'mod holistiku u li jmur lil hinn mill-kura tradizzjonali billi jindirizza kemm l-aspetti fiżiċi kif ukoll dawk mentali.